Ħaddiema tas-salvataġġ mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili salvaw tifla żgħir li waqgħet ġobir f'residenza li kienet fiha f'Ħallqormi. Il-ħaddiema tas-salvataġġ salvaw ukoll il-missiera li qabes fil-bir biex jassisti lit-tifla li kienet għadha kif waqgħet. Minħabba l-aċċess prekarju għall-bir kellhom jintużaw il-ħbula u struttura apposta li intremet fuq il-bokka tal-bir li kienet f'kamra ġor-residenza. Preżenti fuq il-post kien hemm ukoll żewġ timijiet mediċi mmexxija mit-tobba tal-emerġenza li taw l-ewwel kura medika liż-żewġ vittmi li waqgħu qoli ta' madwar 3 solari u ma tieħdu l-isptar għall-osservazzjoni. F'inċidenti ieħor din id-darba fl-Iklin żewġ uffiċjali tal-leża salvaw raġel billi jagħmlulu s-CPR u ma taw l-ewwel għajnuna tagħhom sakemm waslet l-għajnuna medika mill-isptar Mater Dei. F'kitba fuq Facebook il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri faħar il-kuraġġ dawn il-ħaddiema u sostna kemm hu importanti l-investiment fit-taħriġ tal-uffiċjali.